il program tal-Gvern Malti huwa wieħċċar fir-rigward ta' kwistjonijiet relatati mal-LGBTI u l-affermazzjoni ta' drittijiet tagħhom. Għaled dan il-Ministru għall libertajiet Ċivili Helena Dalli waqt li wa indirizzat il-konferenza annwali tal-Moviment Ewropew tal-LGBTI. Konferenza li saret friga u li għali attendew iżjed minn 350 attivist, espert u politiku. Hija t-kelme dwar il-mixja li Malta ħadet biex toffri drittijiet li l-persuni LGBTI u ruwa l importanti il il li s-soċieta kella t snin biex il-kwistjoni t-tressa il-politikanti. Il-ministru li semmi kol kifem drabi fejn is soċieta t-informa l-liġi u drabi oħra fejn l maqlub. Awnek t-kelme dwar il-diskussjoni t-li saru f-Malta qabel ma t-nediet il-liġi tal-Unjoni ċivili u fakret kif il-gvern indirizzal bizat ta' numru ta' Maltin dwar l-istess liġi. Waqt il-konferenza, il-ministru għamlet referenza u koll għall-identità tal-ġeneru. Naturalment, għol għotħafna interess għaw nek f'din il-konferenza internazjonali ta' ilga Europe u kienem bosta pajizi li u koll biex jaraw il-mod kif aħna sankunu għedin nitrattaw din il-materja. Dallit kelmet u koll dwar il-valuri universali, bħad-dinjita umana u drittijiet. ولهات ما يزال كيف يتويلت في الوقت الكل هات وان تيتولات أدريتي جوالي.